Id-deficit eċċessiv taħt gvern nazzjonalista kien wassal biex il-Kummissjoni Ewropea daħlet lil Malta fil-proċedura msejħa Excessive Deficit Procedure. Kien biss fl-aħħar xhur li ttieħdu l-passi biex pajjiżna jerġa' jaqbad id-direzzjoni tajba. Fil-fatt, statistika pubblikata mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika tindika li d-deficit ta' pajjiżna jinsab taħt 3% u bekk intlaħqet il-mira mixtieqa. Il-kandidat għall-elezzjonijiet Ewropej Norman Vella star ma' One News li dan jawgura tajjeb. Naħseb huma sinjali tajbin għall-pajjiż. Iżda skont Vella, it-tnaqqis fid-deficit huwa r-riżultat tal-ħidma li wettaq il-Partit Nazzjonalista. Dan meta fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista id-deficit saħansitra laħħa 3.3%. Fakkarna lil Norman Vella li taħt Gvern Nazzjonalista Malta daħlet fl-Excessive Deficit Procedure, jew aħjar IDP. Norman Vella irreaġixxa hekk. Gvern nazzjonalista wkoll kien daħal il-Malta fl-Excessive Deficit Procedure, ma rridux ninsew dik ukoll. Ekku, jidher li dik l-Excessive Deficit Procedure li żomna mhux qed nifhem eżatt x'inhi l-mistoqsija. Norman Vella nqabad fuq siq waħda qabel laqgħa mal-MCESD li fiha l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil il-kandidati u l-imsieħba soċjali iddiskutew l-ekonomija fost affarijiet oħra. Ma jfissirx li ma kienx il-Gvern Nazzjonalista li daħħal il-Malta fl-IDP. Naħseb qed inġebdu għawis, issa naħseb ir-risposta tajtielek. Thank you, thanks. Skont se ngħidlek, se ġib ir-risposta għandna mhux iġġieb. Kien hemm biċċa fiex ma bdejx nifhem x'qed tgħid li u fiex kiltni. U ma rajna